Min meta f'April tal-2014 f'pajjiżna daħlet il-liġi tal-Unjoni Ċivili kien hemm 120 koppja li daħlu f'din it-tip ta' unjoni. Fi kliem Gabi Kalleja, koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement, dawn huma xhieda ta' kemm din il-liġi ġabet bidla fil-ħajja tan-nies u fuq kollox kemm kienet mistennija. Ovvjament hemm daqshekk ukoll għaliex kien hemm koppji li kienu ilhom flimkien ħafna snin u din allura ippermettiet li issa r-relazzjoni tagħhom tkun uffiċjalment rikonoxxuta mill-istati. It-tarif dwar il-liġi li favorija kienu vvotaw biss id-deputati tal-Partit Laburista nata fil-Parlament. Minnu riżulta wkoll li kien hemm 4 koppji li kisbu l-approvazzjoni biex jaddottaw, produzzjoni tibqa' sfida minħabba diversi raġunijiet. Naħseb li fejn tidħol l-adozzjoni id-diffikultà mhijiex tant l-aċċettazzjoni tal-koppji per se imma l-availability ta' pajjiżi li jkunu lesti li jagħtu tfal għall-adozzjoni, partikolarment lil koppji tal-istess sess. Jiġifieri Malta naħseb li għad trid taħdem biex tfassal protokolls ma' pajjiżi differenti biex l-għażla minn fejn ikunu jistgħu jiġu adottati daw it-tfal tkun iktar wiesa' u allura iktar aċċessibbli. L-ewwel adozzjoni minn koppja gej saret fis-sajf li għadda bil-koppja tad-dotta tarbija Down syndrome, għadd li ġab l-ammirazzjoni ta' ħafna.